Fiż-żmien li ġej l-Awtorità Maltija tal-Logħob se jkollha leġiżlazzjoni li mhux biss tagħmel unur lil pajjiżna iżda anke tpoġġi lil Malta bħala pionier fil-qasam tal-gaming fid-dinja. Dan qalu ċ-chairman tal-istess awtorità Joseph Kuxkieri waqt konferenza organizzata minn KPMG il-ġimgħa filgħodu, konferenza li tifforma parti mis-summit tal-iGaming Sigma. Huwa qal li qabel ma tkun implementata leġiżlazzjoni jeżistu ċertu diffikultajiet minħabba li jrid ikun eżaminat x'se jġib miegħu il-futur. Waqt il-konferenza issemma l-fatt li l-industrija tal-gaming f'Malta hija waħda ta' suċċess, iżda dan iġib miegħu opportunitajiet u sfidi ġodda. Tibqa' tissemma l-problema tal-ħiliet li spjega dwarha Ivan Filletti, kap tal-operat u l-iżvilupp tan-negozju fih dan Gaming Malta. Hemm ukoll il-problema tal-skills gap li kważi l-gaming companies qed isibuha problema biex jimpjegaw ċertu nies f'ċertu pożizzjonijiet. Jiġifieri dik l-edukazzjoni trid tkompli ma trid tieqaf qatt. Qed naslu f'mument, qed naslu żmien fejn qatt ma tista' tieqaf titgħallem u kważi l-edukazzjoni tiegħek trid tibqa' għaddejja kontinwament. L-rwol ewlieni ta' Gaming Malta jibqa' dak li jkompli jsaħħaħ l-operat li diġà hawn filwaqt li iktar kumpaniji jkunu mħajra jiġu Malta u jinvestu f'pajjiżna. Hekk kif il-gaming kull ma jmur qed ikompli jevolvi brata maġla huwa importanti li s-settur ikun antiċipat u dan b'diversi modi. Being ahead of the game fisser kif qed ngħid tkompli titgħallem, inkomplu naraw x'inhuma l-opportunitajiet, inkomplu naraw x'inhuma challenges, naħdmu iktar viċin mal-industrija biex naraw ukoll kif ħansolvu dawn il-iftatajt problema sabiħa li għandna. Il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Negozji Żgħar Chris Cardona rrimarka li l-potenzjal li Malta ssir ċentru ta' eċċellenza l-ekonomija diġitali qiegħed ikompli jikber. Qal ukoll li waqt li pajjiżna se jkollu l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea se ssir l-Assembleja Diġitali u se tingħata imbuttatura għas-suq diġitali uniku.